Jiena per eżempju, meta spiċċajt bla xogħol. Ma kont mort irreġistrajt, x'tagħmel jien naf. Jiena xogħol designing kien teatru, television, fejn ssib xogħol. Ġifieri, meta tfaċċa, kelli ċertu kompetenzi, għax kelli knowledge tajjeb ta' ħafna affarijiet u da. Li ma ħafna talenti li għal xejn, qegħdin hemm għal xejn, ma tistax tagħmel bihom xejn, ma tistax tgħix bihom. U b'daqqa waħda. Dik is-sentenza importanti ħafna stja. Ma tista' tagħmel bihom xejn. Ma tistax tgħix bihom. Ma tistax tiekol bihom. Ġifieri, ara naqra speċna inti qed tgħid li minħabba li dawn il-flus daw il-ħiliet mhumiex kummerċabbli, mela allura ndaħluha f'moħħna li dawn il-ħiliet m'għandhomx valur. Żgur, dik waħda mill-problemi kbar tal-pajjiż hu. Jiena niftakar darba batalija r-rettur l-iskola. Fejn skola inti sejn tal. Santu Istin. Batalija għalli x'kien jitkellem miskin, kellimni ma kellu daqqaw. Il-taqqa ma' Inti tħobb tpinġa għalli, nħobb il-pittura u l-arti. Ħallik mill-arti għalli għax bl-arti ma taqlax flus. Da, il-rettur tal-iskola li għalli, ħallik mill-arti għax bl-arti ma taqlax flus. U mbagħad nistaġbu aħna, għax ngħidu għax il-Maltin beħħom biss bil-flus. Mhux bil-fors, jekk minn mindu tkun żgħir ommok u missierek, jgħidulek mull l-iskola biex tieħu job tajjeb, all right? Ħaġġet ħażin. Biex ikollok job tajjeb ħalli tagħmel ħafna flus. Għala mhux bil-fors aħna fissati bil-flus. Għax diki, ma dik il-mentalità.